Kienu momenti ta' ansjetà għal raba ta' anzjan illi ma kinux jafu sar mill-eżiż tagħhom. Dan l-istazzjon huwa informat li raba tal-anzjan kienu jafu li kellu jmur għal appuntament l-Isptar Mater Dei u jirritorna wara. Iżda filgħaxija dan baqa' ma rritornax lura d-dar. L-anzjan ta' 72 sena instab il-ġimgħa filgħodu mejjed f'wieħed mit-toilets tad-Dipartiment tal-Outpatients fl-Isptar Mater Dei. One News huwa informat li l-anzjan instab mejjed kważi 12 siegħa wara li ġie rrapportat nieqes. Mistħarriġ li jagħmel One News jirriżulta li l-anzjan il-ġimgħa filgħodu mar l-isptar għal appuntament fid-Dipartiment tal-Oftalmoloġija li jinsab qrib l-Outpatients. Nifhmu illi wara li raħ it-tabib huwa kellem lil xi qarib tiegħu fejn informa illi sejjer lura d-dar. Ir-rapport lill pulizija sar il-ġimgħa filgħaxija wara li l-anzjan ma rritornax id-dar. L-għada sitt filgħodu waqt li l-fattigi marru jnatfu t-toilets tal-Outpatients u ma sabu wieħed mill-bibien imsakrin u xħin it-tawlu raw lir-raġel bla ħajja mitluq fuq it-toilet. Kollox jindika illi l-anzjan miet b'kawża naturali madankollu xorta waħda se ssir awtopsja it-tnejn filgħodu. Il-pulizija mill-Lassa ta' Taslima din jinvestigaw u fetħet ukoll inkjesta maġisterjali. Kelliema l-Ministeru tas-Saħħa ikkonferma din l-aħbar.